Il-prezz medju ta' appartament fl-2017 żdied b'24% meta mqabbel mal-2016. Jiġifieri appartament li kien jiswa 200,000 euro fl-2016 sena wara dan kien jinbigħ għal kważi €250,000. Dan ħareġ mill-aġġornament ta' studju li sar mid-ditta KPMG u kommissjonat mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA. Min barra fl-appartamenti kien hemm żieda qawwija wkoll ta' 21% fil-prezzijiet ta' maisonets u żieda ta' 22% fil-prezzijiet ta' penthouses meta mqabbla mal-2016. Bħala konsegwenza ta' din iż-żieda qawwija f'temp ta' sena l-affordabilità ta' dawn il-postijiet ħadet daqqa l-isfel. L-affordabilità titkejjel dwar kemm familja bid-dħul medju taffordja jew tikkwalifika għal self biex tixtri proprjetà medja. L-indiċi ta' wieħed jew aktar jindika li l-prezz ta' proprjetà medja hi affordabbli għal familja bidħul medju. L-istudju tal-KPMG wera li fl-2017 il-prezz medju ta' appartament għadda minn affordabbli għal familja ta' dħul medju għal inqas minn affordabbli, hekk kif l-indiċi tal-affordabilità niżel minn 1.02 fl-2016 għal 0.89 fl-2017, tnaqqis ta' 13%. L-affordabilità komplet tonqos ukoll għal dak li għandu x'jaqsam ma' maisonets u penthouses. Il-prezzijiet ta' appartament li jinbigħ finished ivarjaw konsiderevolment skont ir-reġjun u jibdew minn kważi €1,600 għal kull metru kwadru fin-nofsinhar ta' Malta għal aktar minn €3,900 għal kull metru kwadru fiż-żona tal-Port il-Kbir. Dan jindika li minħabba li dħul medju mhux ilaħħaq ma' żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà inqas Maltin qed jaffordjaw jixtru proprjetà medja. Imbagħad jispiċċaw jinqabdu f'morsa bejn li ma jaffordjawx jixtru post u kirjiet dejjem jolew. Fir-reazzjoni tiegħu għal dan l-istudju il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li impressjonanti kif l-industrija tal-kostruzzjoni kibret b'9%. Qal ukoll li skontu l-istudju juri li m'hemmx bużżieqa fil-prezzijiet tal-proprjetà u li l-industrija qiegħda fuq pedamenti sodi u qal li l-affordabilità għandha tiġi indirizzata policies li jindirizzaw is-suq tal-kiri. Minħa tiegħu il-President tal-MDA Sandro Ketkuti qal li s-settur tal-kostruzzjoni jibqa' l-aktar settur li jħalli multiplier effect fuq setturi oħra u qal li d-domanda hi waħda sostenibbli u m'hemmx problema ta' provvista żejda sakemm il-proġetti pendenti ma jispiċċawx fis-suq kollha f'daqqa. Sandro Ketkuti esprima wkoll l-inkwiet tiegħu għal min se jieħu post Joseph Muscat la darba jispiċċa minn Prim Ministru.